Il-temp pjuttost mhux tas-soltu f'Novembru li għadda, wassal biex ikun aktar xott mill-medja klimatika. Skont analiżi tat-temp mill-Uffiċċju Meteoroloġiku tal-Ajruport Internazzjonali ta' Malta, ix-xahar li għadda kellna 77 mm ta' xita, jiġifieri 24.6 anqas mill-kwota tal-medja klimatika. L-Uffiċċju Meteoroloġiku tal-Ajruport Internazzjonali ta' Malta referaw wkoll għal fatt li x-xahar ta' Novembru beda fuq nota relattivament sħuna, kif l-ogħla temperatura tax-xahar laħqet 23.7 gradi. Kif l-ewwel nofs tax-xahar il-Gżejjer Maltin esperjenzaw temp sabiħ li normalment huwa assoċjat mas-sajf ta' San Martin. Filwaqt l-aktar temperatura baxxa niżlet għal 9 gradi. B'konsegwenza ta' dan it-temperatura medja tal-arja għal Novembru kienet ta' 17.7 gradi, jiġifieri 0.1 grad ola min-norma klimatika. Filwaqt li t-temperatura medja tal-baħar kienet grad ola min-norma klimatika ta' 21 grad. Tul il-11 xahar tas-sena l-Uffiċċju Meteoroloġiku rrapporta 3 maltempati bir-ragħad u s-sajjetti fit-tieni nofs, kif ukoll 6 ijiem bil-bjuda ta' filgħodu. Il-kopertura medja ta' sħab għax-xahar kienet ta' 3.1 oktas, kopertura eħfef mill-mistennija f'dan iż-żmien tas-sena. Matul ix-xahar ix-xemx sirġet għal ftit aktar minn 186 siegħa. Bl-aktar jum imdawwal ta' Novembru jirreġistra kważi 10 sigħat ta' xemx. Filwaqt l-aktar jum imsaħħab kien ta' nofsija. Filwaqt li dak imdallam kien irreġistrat nhar 17 ta' Novembru fejn ix-xemx ħarġet biss għal nofsija. Mod ġenerali x-xahar ta' Novembru kien aktar kalm fejn ir-riħ ma tantx nefah.